Min jaf kemm il-darba f'dan il-post għażiż ta' kura, ta' professjonalità, ta' dedikazzjoni, iżjajjar lill-pazjenti isiru mhux biss att ta' mħabba, imma wkoll att li permezz tiegħu il-mulej jerġa' jidħol fil-ħajja ta' dak li jkun. L-Arċisqof Charles J Scicluna waqt qudies li saret fil-kappella tal-Isptar Mater Dei biż dawk in-nies li bħalissa jinsabu l-Isptar għall-kura. Kif pajjiżna għadu qed jikkumbatti l-pandemija tal-Covid, l-Arċisqof Scicluna tenna l-appell tiegħu sabiex il-poplu jersaq u jieħu l-vaċċin. F'dan il-mument ta' pandemija, kif se nesprimu l-għoża tagħna lil xulxin? L-awtoritajiet tas-saħħa qed jappellaw biex aħna nieħdu l-vaċċin, l-ewwel it-tieni doża, il-booster jekk hemm bżonn. Dan mhux kapriċċ, huwa espressjoni tal-għoża għalina nfusna u għal ħaddieħor. Huwa qal li għalkemm huwa importanti ferm li f'dawn iż-żmien ta' festi nżuru l-qraba tagħna, huwa importanti wkoll li wieħed issegwi r-restrizzjonijiet għal kontra il-COVID-19 biex kemm jista' jkun innaqsu l-firxa ta' dan il-virus. L-Arċisqof stqar li f'dawn iż-żminijiet waseb li nuru solidarjetà u ġenerożità ma' xulxin kif ukoll li napprezzaw lil dawk in-nies kollha li jinsabu f'ħajjitna.